Kielet il-ftuħ tal-Parlament wara l-bdajjel tas-sajf, l-Speaker Angelo Farrugia qal li flow il-sena ta' din il-leġislatura għaddhom 45 liġi, aktar mid-doppju tal-liġijiet li għaddhom fis-snin li mgħoddija. F'intervista ma' One News, Dr. Farrugia qal li s-sena ta' wara l-elezzjoni kienet waħda rekord. Il-ħidma kienet ta' sena, għaliex kif ta' fenti wara l-elezzjoni tal-2017 kellna sena kontinwa ta' ħidma pratikament bejn Ġunju 2017 u Awwissu jew pratikament fil-bidu tal-Lulju ta' din sena. Biżejt ngħidlek li kienet waħda mill-aktar snin ta' ħidma parlamentari li niftakar jien fl-istorja parlamentari, jien li hawnhekk 24 sena fil-Parlament. Qatt ma niftakar li għaddejna daqshekk liġijiet fil-pajjiż, ġifieri għaddew 45 liġi f'sena waħda. L-average kien bejn 17 u 20. Il-President tal-Kamra spiega kif fost il-pajjiżi Ewropej, il-Parlament Malti jiġi mal-ewwel tlieta fil-qasam ta' trasparenza. Pajjiżna, parlament, huwa wieħed mill-aktar pajjiż illi huwa trasparenti fl-Ewropa. Aħna pereżempju bħala parlament għamilna ħafna xogħol illi llum qegħdin fit-tielet wieħed sas l-Eurostat u l-pubblikazzjoni ta' Ewropa. It-tielet l-aktar pajjiż li jagħmel reasoned opinions skont il-Tratta ta' Lisbona. Dan kollu sar anke matul dis-sena. Iva xi fisser li x-xogħol huwa qawwi fil-Parlament. Mistoqsi dwar ix-xogħol pjanat għas-sena li ġejja, Dr. Farrugia semma diversi liġijiet li mistennija jkomplu jirriformaw lil pajjiżna waqt li jtejbu l-ħajja tan-nies. Semmilek labbozz ta' liġi li emenda dwar in-negozju tal-familja qed fit-tieni qari. Għandna liġi wkoll interessanti dwar l-awtorità servizzi finanzjari li dal-aħħar ukoll kien hemm il-kummenti tal-Prim Ministru li dinha mhux biss ħadd issaħħaħ imma tkun waħda mill-aħjar bħala awtorità bħala modell. L-Speaker żitt jgħid li l-Parlament mistenni japprova l-ħatra tal-Kummissarju tal-Standards li ħajkun qed jaħdem qiegħed fit mal-Speaker. Il-Kummissar tal-dwar il-Public Standards ħajkollu poteri illi jimxi jitfit mal-speaker dwar complaints li jista' jkollu u anke jista' jieħodha suresponte u stess dwar l-imġieba tal-parlamentari. In partikolari anke dwar id-dikjarazzjoni tal-assi illi jista' jiċċekkja l-veraċità dak li qed iddikjara kemm fil-fatt huwa veru.